Immaġina jekk niġi fuqek u nibda ninsisti miegħek. Jiena nħobb nagħlab il-ċess, nħobb nbitter, nħobb nsifer, nħobb naħdem il-garnutel. Nħobb nagħmel dawiex kollha, u allura inti tagħmel l-istess. X'tgħidli kieku? Tgħidli tix tmur tixxejjer. Jien għandi ħajti. U int għandek ħajti, jien għandi preferenzi tiegħi. Int għandek il-preferenzi tiegħek u nagħmlu rridu mhux nqogħdu nimponu fuq xulxin. Però Alla mhux hekk. Alla għandu dritt illi jindirizzana fis-sovranità tiegħu u f'dan il-każ Alla mhux qiegħed ikun jindaħ lilna fejn ma jasawx. Qiegħed jikklejmja dak li hu tiegħu bid-dritt. Aħna neżistu minħabba fih. Il-kwiekel, l-anġli, il-bnedmin, id-dinjiet jeżistu minħabba fih. U allura Alla jindirizzana u jgħidilna jien ħlaqtkom. U allura għandi l-jed li nidderiġi ħajjitkom. Fit-tjubiti nidderġija għal ġid etern tagħkom. Mhux biss ħalaqna imma wkoll fdina. ħalaqna u tbedna minnu. Waqajna fit-tnub. Missa Alla fdina u allura aħna tiegħu mill-ġdid. Tiegħu doppjament differenti minn nies oħra. Tajjeb, dinja il-każ tal-profeta Ħosea illi iżżewweġ mara illi bdiet tkun infidila miegħu. Bdiet taqbilu. Kellha tfal minn irġiel oħra. Ħosea ħabba għax iżżewweġa u baqa' jħobba anke meta kienet qed tħammar l-wiċċu. U meta il-lovers tagħha għamlu biha li rielu, irmewa. U saba fis-suq tal-ilsira u qalilha inti tiegħi biżwieġ. U issa se nixtrik lura għalija nnifsi. Se nixtrik lura. U allura din hija l-każ tagħna. Aħna ta' Alla doppjament bħalma qal fl-antik fit-Deuteronomju 24. Jirraġuna ma l-Iżraeliti jgħidulhom iċċaħdux lil barrani jew lil-tim mill-ġustizzja jew tieħdu l-mantar tal-armla bħala pledġ. Ftakru li intom kontu l-sira fl-Eġittu. U s-sit Alla tagħkom fdiekom minn hemm. Notaw, kontu l-sira. Ma dan m'għadux il-każ tagħkom. Dan fl-modi hekk kontu. Alla ħariġhom mill-Eġittu, tom il-libertà u minħabba fek jgħidilhom nikkmandakom tagħmlu dan. U allura il-liġi ta' Mosè hija l-espressjoni ta' Alla li rridkom li issa ġibu ruhkom b'dan il-mod speċifiku tikkupjawx qegħdin jagħmlu l-ġnus pagani ta' madwarkom, l-Ammonin u l-Ammurin u l-Ġebużin u l-Kananin. Tikkupjawhomx, tinfluwenzawx ruhkom minnhom, imma dan huwa il-mandat li jien qiegħed nagħtikom. Minħabba fek, minħabba l-fatt li intom mifdija, aħna mifdija bid-demm prezzjuż ta' Kristu, allura Alla għandu issa doppjament il-jed li jikkmandana nagħmlu dan. L-istess insibu fil-tip ta' l-Esodu. Preċiżament qabel ma Alla tom l-10 kmandamenti li tom lilna wkoll ovvjament. Jgħidilhom l-Lut intom se tkunu għalija saltna ta' saċerdoti u nazzjon qaddis. Ieqaf ukkonsidra ftit. Saltna ta' saċerdoti kollha kemm aħna. Saċerdoti għal Alla għandna aċċess. Nistgħu nidħlu fil-preżenza tiegħu. U wkoll nazzjon qaddis, nazzjon inferrex mad-dinja kollha. Nieħu pjaċir jiena il-ħadd filgħodu li jiġu nies barranin l-aħħar li kellna mill-Venezuela u ġieli kellna mill-pajjiżi oħrajn. Poplu mferrex, imma huwa poplu wieħed u Alla jiddeskrivih bħala poplu qaddis, poplu isseparata għalih. Dan huwa l-kliem li bih tkellem lill-poplu ta' Iżrael. U x'naraw ripetutament fil-kodba ta' Mosè, fil-Pentateuku, naraw dan l-istess ħsieb dejjem ripetut, dejjem ippreżentat quddiem il-poplu. Levitku 19 kellem lill-kongregazzjoni tal-poplu ta' Iżrael u jgħidilhom kunu qaddisin għax jien Jaħwe Alla tagħkom qaddis. Għandna dan raġunament.
Alla ħalaqna, Alla fdina u allura kunu għaddisin. Ftit aktar tard ikkonsagraw lilkom infuskom mela u kunu għaddisin għax jien Jahwe Alla tagħkom. Aktar l-qudiem jgħidilhom kunu għalija għaddisin għax jien Jahwe għaddis u fridkom mill-popli. Nisimha fridkom mill-popli, mhux ġeografikament. Mhux bħal kieku ħadna f'xi kontinent fl-Antartika u l-Kristjani kollha hemmhekk. Fridkom mill-popli jiġifieri l-andament ta' ħajjitna, l-identità tagħna, kif se nġibu ruħna se jkun distintivament differenti minn ta' ħadd ieħor. Fridkom il-popli isimgħu sabiex tkunu tiegħi. Sabiex tkunu tiegħi. Il-favur eċċezzjonali, inkredibbli li Alla qiegħed juri magħna. Pietru bir-raġun juża dal-ħsibijiet fl-ewlittra tiegħu u jgħidilna bħala tfal obbedjenti tikkonformawx li konfuskom, taqblux ma' xewqat ħżiena ta' qabel. Iftakar qabel ma konvertejt. Jien iftakar sew. Fiex kont fliema ħama, fliema pasta saġni, fliema passjonijiet maħmuġa. Tibqawx tikkonformaw ruħkom ma' dak l-affarijiet meta kontu għadkom fl-ignoranza tagħkom. Iżda bħal muqaddis dak li sejħilkom kunu intom infuskom ukoll qaddisin fl-imġiba kollha tagħkom, fl-imġiba kollha. Żball wieħed li nagħmlu hija li aħna qaddisin f'dal-qasam u f'dal-qasam u f'dal-qasam imma ħallu area fejn ħadd ma jaf biha imma mek qegħdin nfallu gravament. Pietru ma jħallilna ebda lok għal kompromess. Qaddisin fl-imġiba kollha tagħkom għax hu miktub kunu qaddisin għax jinqaddis. Alla huwa bla kompromessi fil-qdusija tiegħu huwa assolutament qaddis u l-istess ħaġa jiddomanda minna nkunu moralment notfa u nixbħuh fl-attributi morali. Ma nistgħux nixbħuh fl-eternità. Alla jeżisti mill-eternità. Jien għandi d-data ta' twelid u l-istess ħaġa inti. Ma konniex neżistu minn dejjem. Waqas nistgħu nkunu kullu mkien le limitati. Bħalissa qegħdin ma saxlok mela jien mhix ħalluha. Irridna nixbħuh fl-attributi morali, fl-attributi li għandhom x'jaqsmu x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin, fil-ġustizzja, fil-ħniena, fil-mħabba, fil-fedeltà, fit-tjieba, fuq kollox fil-qdusija. Fil-kliem Ġesu, kunu mel intom perfetti bħalma missierkom fis-smawiet u perfett. Illi kieku maħniex maħfurin bis-sakrifiċċju tiegħu, din il-sentenza tkaxkixna u nħarbu niġru barra, għax nafu illi maħniex perfetti. Frattan Ġesu qed jgħidilna kunu mela perfetti bħalma missierkom is-smawieti u perfett. Tindunaw illi xorta qiegħed jikkmanda l-impossibbli minn għandna. Qed jikkmanda xi ħaġa illi impossibbli illi nagħmluha. Tgħidu l-Bibja hija ktieb tant qiegħda floli illi ma nistgħux nilħuh u allura nagħtaw qalbna. Ċertament, Alla qed jikkmanda l-impossibbli minna kunu qaddisin għax jinqaddis. Anke Ġob jgħid min kapaċi joħroġ in-nadif mill-imniġġes. Min? U biex żgur ma jħallin l-ebda dubju iwieġeb il-mistoqsija hu stess. Ħadd. Ħadd mhu kapaċi jippurifika lilu nnifsu. Allura x'tagħmel? Is-sejħa tagħna. Is-sejħa tagħna. Alla għamel minna nies vokati, għandna sejħa. U dik is-sejħa irridu nożżuha u nimxu fid-dawl tagħha. Is-sejħa grazzjuża tiegħu tagħmel id-differenza kollha. Tagħmel id-differenza kollha. Laħaqna bl-Evanġelju. Alla laħaqna bl-Evanġelju dwar Ibnu Ġesu. Se ikolli insaqsikom, ħafna minnkom ġenituri u rabbejtu l-ulied. Jien rabbejt tnejn. Żewġ tibniet il-ġmil tagħhom ma ħarġux għalija. Però xi ħaġa isa kienet sigriet, ma xi ħaġa ovvja għalija kienet, kif iżommhom it-tfal. Mhux li tixtrihom tablet u tgħidulhom morru ilagħbu il-logħob tagħkom u ħalluni għax għandi x'nagħmel. Is-sigriet tagħna kien li kull flaxija, apparti li naqraw parti mill-Bibbja u nitolbu flimkien,
imbagħad kienu kun hemm il-icing fuq il-kejk. Naqralhom l-istejjer, Fra Modest, Kunċettu Marinton, minn kollox. Il-kodba kollha ta' Traversara bil-Malti, qed tifhem, naqralhom l-istejjer u kien jibqgħu Bistorja tisraqhom it-tfal. Bistorja tisraqhom. U aħna smajna storja. Mela darba f'Bethlehem tal-Ġudea ħafna snin ilu, waħda rusa kellha tarbija u semmet it-tarbija tagħha Ġesu. Nafu dik l-istorja? Nafuha u qed ngħixuha. Tridu tkunu qaddisin? Għejxu l-Vanġelu. Għejxu l-Vanġelu. Il-Vanġelu huwa storja Alla daħħalna fija. Kif ħana aktar qudiem ħanindunaw illi Kristu miet, aħna mitna miegħu. Kristu ndifen, aħna ntfinna miegħu. Kristu rxoxta, aħna rxoxtajna miegħu. Kristu huwa molli fl-ola smewiet, aħna wkoll la darba qomtu ma' Kristu sviċċu biex ta' fuq fejn Kristu qiegħed fuq l-minja tagħna. L-istorja tal-Evanġelju hija l-istorja li Alla serqilna qalbna bija. U qalbna qiegħda fis-smewiet u hemmhekk idu nfittxu il-dussija kollha tagħna. Għalhekk Pietru jindirizzani dira bħal tfal u bidjenti, tfal. Aħna tfal t'Alla. Tfal t'Alla. Tfal ċkejknin illi niddependu fuq totalment, anke speċjalment anzi għal dussija tagħna. Pawlu fit-Tessalonika jgħidilna Alla ma sejħilniex għall-impurità biex nibqgħu fil-ħama, fl-ispira tal-passjonijiet maħmuġa tagħna, imma sejħilna fil-dusija. Is-sejħa t'Alla hija sejħa għal dusija. U iva, il-dusija hija ħidmietu, hija x-xogħol tiegħu. Ara ma taħsibx illi inti tista' titqaddes u titnaddaf bil-ħila jew bl-intelligenza, jew bl-isforz, jew bl-almu tiegħek. Ma nix qegħdin ngħidu nibqgħu passivi. Le. Imma ċertissimu illi il-qdusija hija x-xogħol misterjuż tal-Ispiritu Santu fina. Kristu sara lina qdusija jgħidilna. U għaddej waħda mill-affermazzjonijiet inkredibbli l-Apostlu Pawlu poġġu quddiem għajnejna li huwa sar il-fidwa tagħna, sar il-ġustizzja tagħna, imma sar ukoll il-qdusija tagħna. Xi klejm għandi quddiem Alla biex nidħol fil-preżenza tiegħu il-qdusija ta' Kristu li bija jiena imlibbes. Allura irridu naslu f'dak l-istadju illi nidraw sinċerament u persważjoni niftaħru fi Kristu u niftaħru minħabba fih. Il-ftaħir kollu tagħna huwa fih. Dal-ħad tkellimna dwar il-ftaħir fil-kongregazzjoni tagħna. Illi il-ftaħir mhux sewwa. Imma jekk il-ftaħir huwa dirett u orjentat lejn il-direzzjoni tajba, tajjeb li niftaħru. U Pawlu qal jiena ma jkun qatt li niftaħar ħlief fis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. U kif ikompli? Li bih id-dinja hija msalba għalija u jiena d-dinja intaraw. L-istorja tal-Evanġelju li tilħaq il-quċċata tagħha fuq l-għolja tal-Kalvarju hija l-istorja li bija nitqazzu. Bija aħna imsalbina d-dinja. Id-dinja meta tħares lejna ma tara ebda attrazzjoni. U aħna meta nħarsu led-dinja ma naraw ebda attrazzjoni. Bħal fi żmien Ġesu xaħat mislub bla tama dak. Bla tama. Mitmum. Meta Ġesu kien mislub x'għamlu n-nies li kienu qegħdin hemmhekk spettaklu, kienu qegħdin jirradikolawh jgħajruh inżel bis-salib, qed kien jafu li spiċċut. Bniedem mislub huwa spiċċut. Aħna rridu niftaħru bis-salib. Għaliex? Kif qal il-filosofu Danis Kierkegaard. Da mhux kull ma qal Kierkegaard huwa tajjeb. Imma d-darba wek laqat il-musmar fuq rasu. Għaliex jgħid Alla joħloq mix-xejn ħaġa meraviljuża tgħid int. Iva ta' bil-ħaq. Iżda jagħmel ħaġa wisq iżjed tal-għaġeb.
X'inhi dil-ħaġa wisq iżgħet tal-għaġeb illi joħloq univers tant kbir u vast illi juri l-omnipotenza tiegħu? Kierkegaard jgħidilna il-ħaġa tal-għaġeb, iżjed tal-għaġeb mill-ħolqien tiegħu hija li mill-midinbin jagħmel il-qaddisin. Mill-midinbin jagħmel il-qaddisin. Kif wieħed maħmuġ bħalek isir nadif. ċertament mhux billi jkun kanonizzat. Dik hija sistema antikristjana, ħansejħulek, fejn għandhom l-idea tagħhom, le skont l-Iskrittura, kull Kristjan, kull min wieħed mill-ġdid huwa intitolat li juża għalih innifsu it-titlu ta' qaddis, is-separat għal Alla. Matthew Henry jgħid jekk m'intix qaddis fuq l-art qatt ma tkun qaddis fis-sema. Tu se tibda minn issa. Tgħidu li kif? Bid-dem tal-ħaruf. Bid-dem tal-ħaruf. Ebrej 10 vers 10. Bir-rieda ta' Ġesu volontarjament minn rajħ, ħadd ma ġielu. Iva skont il-kman tal-missier, ma hu l-missier ħaġa waħda. Qatt ma kellhom argument bejniethom, tilwin bejniethom, vera? Membri tat-Trinità. Allora bir-rieda tiegħu aħna l-fidili imqazzin permezz tal-offerta tal-ġisem ta' Ġesu Kristu darba għal dejjem. Diġà aħna imqazzin, diġà isseparati għal Alla. Alla diġà jodna bħala ġusti u qaddisin. Anzi fil-bidu tal-ittra wkoll jgħid illi Ġesu wara li jagħmel purifikazzjoni għal dnubiet poġġa fuq il-lemenija tal-Majesta Filoni. Għamel purifikazzjoni. Le m'intix ħassir qaddis għax tmur f'dan il-post iffintat mill-pagani imsejjaħ purgatorju. Le ma jeżistix. Ovvjament il-pagani jridu joħorġu b'xi ħaġa, xi mezz kif jissaffew għax jafu wkoll li huma nieqsa mill-perfezzjoni. Imma għalina il-purgatorju tagħna huwa Ġesu Kristu. U li diġà naddafna minn ħtijietna kollha. Ħafer ikkanċella l-ħtijiet kollha tagħna. U dik il-purifikazzjoni li Ġesu wettaq fuq is-salib l-Ispiritu Santu jwassalina fil-każ tagħna, fil-każ personali tagħna jwassalina. U allura aħna imqazzin bit-tisfija tal-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu isaffina. Titu kapitlu 3 vers 4. Alla salvana jgħidilna. Mhux minħabba l-opri li konna minna fil-ġustizzja. Imma skont il-ħnina tiegħu bil-ħasil tar-riġenerazzjoni. Twelid mill-ġdid huwa ħasil għalli għatik natura ġdida. Ħassibijiet ġodda, ambizzjonijiet ġodda, xewqat ġodda. Issir tobod dak li darba kont tħobb u ssir tħobb dak li darba kont indifferenti għalih. Il-ħasil tar-riġenerazzjoni u it-ġdid tal-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu letteralment għamilna ħlejja ġodda. Ħlejja ġodda. Minn barra għadna nidu l-istess u saħansitra qegħdin bil-mod nixjieħu. Imma minn ġewwa ir-ruħ tagħna qed tkun imġedda minn ġurnata għall-oħra. Kif? Bl-applikazzjoni tal-kelma. Għalhekk aħna nesiġu illi Kristjan tal-affarijiet tiegħu japplika ruħu għal-kelma tagħna, iħobba l-Bibja, iħobba. Tara volum daqshekk konxu tgħid kif ħanibda. Well, dak huwa s-sillabu tiegħek. U Alla jridna bħala tfal tiegħu illi nisimgħuha u ngawduha l-kelma. Kristu ħabb il-Knisja jgħidilna Pawlu l-Apostlu. U tallu nnifsu għalija sabiex għaddisa. L-iskop għala Ġesu aċċetta li jerfa' s-salib u jġorru sal-Golgota u hemmhekk ikun imsammar miegħu biex għaddisna. Dak huwa l-iskop, il-missjoni tiegħu biex ħalli inaddafa bil-ħasil tal-ilma bil-kelma. Kristu li attirana lejh ser ilna qalbna issa irid ikompli naddafna. Kompli naddafna bil-kelma sabiex u jippreżenta lill-Knisja għalih innifsu bħala il-Knisja glorjuża. Il-Knisja diġà il-glorja tal-Alla hija fuqna.
u Alla jafna bħala tfal tiegħu. Ġesu aktar tard fil-Vanġelu jgħid li intom diġà notfa minħabba l-kelma li qedtilkom. Tiftakru il-każ meta suppost xi ħadd ivvoluntirja li jaħsel riġlejn sħabu biex ikun jistgħu jersqu mal-mejda għall-ikel. U ħadd ma voluntirja allura Ġesu libes il-fardal. Għazwe bix-xugaman u Pietru ma rridx. Well, suppost għamiltu jiena, mistaqtam. Imma mbagħad Ġesu għallu jekk ma naħslikx m'għandikx parti minni. U Pietru mar fl-estrem liħor għallu ma naħsilni rasi, dejja, sajja kollu, għallu m'għandekx għalfejn, għax inti diġà nadif. Diġà nadif. Aħna diġà notfa. Il-problema hija din li aħna u nimxu fuq il-modija ta' id-dinja saqajna jitħamġu. U rridu kontinwament napplikaw il-kelma sabiex iva nkomplu nindafu. Prattikament nkomplu nindafu. Tgħidu li kif nistgħu niddeskrivu wieħed qaddis, raġel, mara, illi toġu bil-Alla il għaliex qabdet serjament din il-modija tal-qdusija. L-aħjar ritratt naħseb jiena insibuh fil-Beatitudnijiet. 8 pronunzji ta' Ġesu kollha jibdew Makarioj u jiddeskrivi il-Kristjan ta' veru. Il-Kristjan illi Ġesu għandu pjaċir bih u jibda biex jgħid illi il-qaddis huwa wieħed fqih fl-ispirtu. Ma jaħsibx li da jista' jressaq il-Alla biex jimpressjona b'xi ħaġa, fqih, fallut. Fallut, x'nista' nippreżentaw l-Alla? Dnubieti biss. Il-fqih fl-ispirtu, dan huwa mbierek. Dan huwa illi huwa mdaħħal fis-saltna tal-Alla. Il-qaddis huwa dak li jixer għal dnubiet u jixer. Mhux jitneb bħalli jieku xejn. Jibqa' għaddej, laqas il-kuxjenza tiegħu ma tniksu. Imma jixer, jibki, jali. Kull meta joffendi lill-Alla. Kull meta jara dnub f'ħadd ieħor. Il-qaddis huwa wieħed manswed, ġwejjed. Manswetuni huwa virtu tant sabiħ illi inti m'intix iffissat biex tinsisti fuq id-drittijiet tiegħek imma tkun lest li ċċedi. Għal fġieħ l-armonija u l-unità tkun lest li ċċedi, tkun lest li sservi, il-manswed. Il-qaddis ukoll għandu kilba għalejxien sewwa, għandu kilba qaċċ. Bħal dik iċ-ċerva fid-deżert illi jekk ma ssibx l-ilma illum mhux ħatalli Alla, l-għaċċ ma jħallikx bi kwietek. Ġieli inserta daqsxejn bil-għaċċ, mi jaħdem fix-xemx. Griżmejk kif jibdew jitqaxqxu. Għas tkun kapaċi taħseb jew titkellem. Il-Kristjan qaddis għandu kilba, għandu dik ix-xewqa ardenti għal-lejxin sewwa, irid jgħix sewwa. Saliġ kad-dettall. In-nies jgħidulu dan iffissat, dan ta' skruplus, tant l-aħjar. Ma jimpurtax. Jiena rrid noġob il-Alla mhux l-ixtilek jew il-ħadd ieħor. Il-qaddis huwa jingħaraf mill-ħniena tiegħu. Ġesu meta ikkritika lill-Fariżej xlihom illi warbu l-affarijiet l-aktar importanti tal-liġi, waħda minnhom kienet waħda minn 3. Il-ħniena. Illi nħennu għal xulxin. Illi narfu, illi dan jinsab batut emozjonalment, batut fiżikament, batut finanzjarjament u tara kif inti tista' tesprimi l-ħniena tal-Alla miegħu. Il-Kristjan qaddis huwa wkoll pur f'qalbu, fil-qalb, aktar minn kull ħaġa oħra fil-qalb. Alla jinteressaħ fil-qalb tagħna, il-ħsibijiet tagħna. Dwar xiex taħseb, moħħok fiex imur meta tkun relax. F'xiex imur. Jola l-fuq lejn Kristu. Jiġi f'moħħu vers mill-Skrittura, taqbad kanta lill-Alla, tkun fejn tkun. Il-Kristjan qaddis ukoll iħobb is-sliem. Iħobb is-sliem. Kultant għandna dan il-vizzju x'naqbad ngħid. Illi noqogħdu nillatikaw u nfittxu x-xara fl-aġina għal kull ħaġa ta' xejn. Ma jistax ikun ibqgħu sejrek. Kristjan iħobb is-sliem u meta jara pereżempju 2 mifrudin jara kif jirrikonċiljahom, kif jerġa' jġibhom flimkien.
fl-aħħar mill-aħħar ukoll il-Kristjan skont Ġesu lest li jbati għal ġustizzja, lest li jgħix sewwa u jaf li ħajħallas prezz għal dak l-istil ta' ħajja ħajħallas prezz. Mhux biss maħabba lejxin sewwa ma wkoll maħabba li sab ta' Kristu. U allura lest sibu predispost illi f'okkażjoni diversi fejn hemm bieb imbexxaq jitkellem dwar Ġesu. Għaliex? Għax huwa l-maħbub tiegħu. Huwa l-maħbub tiegħu, huwa kollox għalih. Mod ieħor kif nistgħu narfu il-qaddis, il-bniedem qaddis, huwa forsi billi nqisu l-frott tal-Ispiritu Santu. Pawlu jagħtina lista twila 9 virtujiet seta' ta' barra, seta' semma oħrajn. Però tajjeb illi l-ewwel li semmi mill-frott tal-Ispiritu x'kapaċi l-Ispiritu Santu jaħdem fina l-imħabba. L-imħabba hija illi inti għandek rieda tajba biex tgħin il-ħadd ieħor senza interessi. Mhux biex hu pattilek, imma lest li tgħin, lest li tagħti. Tagħti minn dak li għandek, tagħti minn dak li int, tagħti lek innifsek. Ġesu meta wasal biex jgħaddi mid-dinja u jmur lura għand il-missier billi ħabb lil dawk li kienu tiegħu ħabbhom sal-perfezzjoni. Kif ħabbhom sal-perfezzjoni? Billi miet għalina. Miet għalina. U allura l-imħabba ċertament għandha tkun preminenti. Ġesu qal li b'dan in-nies jarfu li intom disċipli tiegħi. Jekk għandkom l-imħabba lejn xulxin. Ukoll il-ferħ. Il-ferħ. Dal-aħħar ftit snin jiena wasalt f'apprezzament ħafna akbar tal-ferħ kemm huwa importanti. L-ewwel nett jissemma immedjatament mal-imħabba. Bniedem li jħobb issibu ferħan. Għaliex m'għadux ikkonċentrat fuq innifsu x'jista' jakkwista, x'jista' jiddobba, kif jista' irassaq in-nar lejn xawwatu lejn xejn minn dan. Huwa bniedem li jinsalu nnifsu biex jagħti għal ħadd ieħor. Wallu il-ferħ hemmhekk ħajkun ir-riżultat ċertament. Bniedem qaddis issibu ferħan. U ma tistax tfittex il-ferħ jew il-feliċità jew il-kuntentizza mingħajr ma tkun qaddis. Persważissimu minna din jiena. Persważissimu. Il-ferħ huwa il-badge tal-Kristjan. Ukoll il-paċenzja. Kultant kif nittratta ma' xulxin fil-familja speċjalment. Qed tifhem. Naf illi qiegħda fuq rota. Allura kapaċi s-suq daqshekk. Ma nistax nippretendi illi tlaħħaq ma' Lamborghini. Għaliex? Għax nibgħata l-isptar, jew nibgħatu l-isptar ta' kliku. Idu paċenza b'xulxin. Dan qed jimxi dal-pass, ma nistax infaqqa subajja u nġeri jiġri għax għadu ma tgħallimx. Nieħdu paċenza b'xulxin, il-benevolenza, kindness. Hija dal-virtu teneru, dal-virtu sabiħ illi tkun kind ma' ħadd ieħor. It-tieba, il-fedeltà li żżomm il-patt tiegħek. Jekk wed, dik il-weda hija tajba, żomm il-weda. Il-fedeltà, l-autokontroll li taf sa fejn għandek tasal. Taf sa fejn għandek tasal. M'intix se tisker. Illi titrażżan. U Pawlu jgħidilna li kontra dal-ħwejjeġ m'hemmx liġi. Ġifieri Alla mhux qed jgħidilna isma' ftit imħabba, ftit tjieba ma tieqfu għax tagħmlu ħsara jew konfuskom. Kontra dan m'hemmx liġi. Kemm trid int għandek il-libertà kollha illi tixxampla fihom dal-ħwejjeġ li tixxampla fihom, li tisbieħa għal Alla. Il-qaddis kif għadna autokontroll. Il-qaddis huwa mrażżan. U jitħarreġ għat-tjieba, ġifieri jieħu l-qdussija tiegħu serjament. Mhix xi ħaġa sekundarja, xi ħaġa għall-weekend, x'hemm dan. 24 siegħa kuljum jitħarreġ għat-tjieba. Meta titħarreġ, forsi jkun hawn nies li jmorru l-ġim u jitħarġu biex jibnu l-muskoli, biex jimpressjonaw l-ħadd ieħor forsi wkoll. Tifhem. Fiex jaqblilna nitħarġu Pawlu jgħidilna tħarreġ aktar xi ħadd-tjieba biex issir bniedem tajjeb, bniedem qaddis. U allura il-Kristjan jadotta ċertu dixxilpini. Iva.
tixi bħala drawa. U id-drawa tiġi bil-mod il-mod ta'. Ma taħsibx li abrakadabra u dak li qatt ma għamiltu qabel se tibda tagħmlu b'mod naturali, b'mod spontanju, b'mod faċli. Tifhem? Daħda kont imsiefer konna Bath l-Ingilterra. U rajt Bath moħħi da. Qed idoq il-vjolin u miexi fuq ħabel stirat. Tifhem? Dan għamilha millum għall-għada taħseb min jaf kemm il-darba waqa' u min jaf kemm il-vjolin bidel naħseb jiena. Id-drawa tiġi bil-mod u id-drawa trid tkun persistenti fiha. Persistenti. Għaw fostkom min għadu ma derax jitlob kuljum. Darba, darbtejn, tlieta kuljum. Ifisser li hemm ċertu drawiet commendibli fl-iskrittura li għadna rridu nadottawhom. Daw id-disciplini li qed insemmi. L-ewwel nett, it-talb mal-istudju u l-meditazzjoni fuq il-Bibja. Immorru flimkien dawn, immorru flimkien. Jekk għandek żewġ ħbieb, jiena nkellem lilek, int tkellem lili. Jiena nkellem lil missieri bit fit-talb, missieri fis-smewwiet ikellimni permezz tal-iskrittura mqazza, mhux bil-ħolm, mhux b'affarijiet oħra bl-iskrittura mqazza. U dawn it-tnejn allura jaħdmu u jikkumplementaw il-xulxin. Jikkumplementaw il-xulxin. Ma nistax nikkonċentra biss fit-talb u l-iskrittura m'għandix idea x'fiha għax ħadd tkun superstizzjuż, ħadd tkun temmen kull tip ta' ereżija ma tistax tagħmel hekk. Laqqas tista' ssir studjuż tingħalaq ġo xi torri tal-lavur tistudja l-Bibja biss minn ma titlob. Kwalunkwe żbilanċ huwa detrimentali għar-ruħna. Disciplina oħra li l-Kristjan qaddis jadotta il-mortifikazzjoni tad-dnub. Id-dnub kull fejn jilmħu jew jinnotaħ f'ħajtu jaqbad li masqa tal-fidi u jtektikilu mill-qiegħ. Bħal dak il-bidwi illi jiżra l-bħajra, id-dullieħ u l-bettieħ, ma tistax tgħidu issa biex orħabu immur naħsad kollox. Le, tibqa' s-saqqieħ. Fejn hemm il-ħaxix ħażin tiela qaċtu mill-ewwel. Mhux tħalleh jitla' jerdalek it-tira tal-art. Id-dollija flok ma tikber daqshekk tibqa' lek daqshekk. Il-mortifikazzjoni tad-dnub, ġifieri li d-dnub blaħniena irridu ntajru rasu. Mhux timmanza tipprova tagħmel xi ftehim miegħu għallu mowkejn batada. Jekk għajnek il-lemenija tfixklek tagħmilha patch? Iddawwar għajnejk in-naħa l-oħra? Laħħa u armi għal-bot minnek. Għax jaqbillek tidħol fil-ħajja magħtub milli b'żewġ għajnejk tintefa' fin-nar etern. Jessu jagħtina żewġ alternattivi hawnhekk. Jew int qaddis, jew inti miexi fid-direzzjoni tal-infern. Ebda tielet mod. Il-Kristjan qaddis ukoll jadotta d-disciplina illi ifittex il-kumpanija ta' ħutu. Dan huwa mezz ta' grazzja sabiħ u fi żminijietna rridu napprezzaw aktar. Illi nfittxu ma' kull okkażjoni li l-Mulej jagħtina fil-provvidenza tajba tiegħu, illi nfittex ix-xirka tal-qaddisin. Għaliex? Hekk inkun qed nuri illi jiena qum li biżżejjed u waħdi ma nasalx. Għandi bżonn l-appoġġ u l-għajnuna u l-inkoraġġiment u t-talb u l-interċessjoni ta' ħuti. Għaliex għax ninsabu il-koll flimkien. Il-koll flimkien. U magħhom biss nesperjenza dik il-preżenza tas-Salvatur illi waħdi ma nistax nesperjenza. Għaliex? Għax Alla għandu familja. Jien membru f'dik il-familja. U magħhom allura rrid nikber u nimmatura. Il-Kristjan qaddis ukoll ifittex il-ferħ ta' situ. Di għad disciplina oħra. Mhuwiex lan talina illi nimxu
Isna kollha wiċċ laskri. Isna ġratilna xi ħaġa, xi traċedja. Alla jrid illi niesu fuq l-art ikunu ferħanin anke jekk għandek nies li qed jiffittawk u qed jippersegwitawk. Ġesu qal firħu tennew għax ħlaskom huwa kbir fis-smawiet. Kristjan ifittex il-ferħ ta' sidu u ma jikkuntenta b'xejn inqas din hija quest ta' ħajtu. Irid illi igawdi il-ferħ ta' sidu. Neħemija jgħidilna illi l-ferħ tal-mulej se jkun il-qawwa tagħkom. Jekk aħna kif inġibu ruħna nkunu qegħdin nitennew fil-preżenza tal-Alla, Alla jagħtina l-qawwa biex nirreżistu t-tiġrib, biex nirreżistu t-tentazzjoni, biex nelbu nkunu aktar mir-rebbieħa permezz ta' dak li ħabna. Alla l-qaddis huwa insejħulu Alla l-imbierek. Xi tfisser l-imbierek? Alla l-ferħan. Alla l-ferħan. U allura x'tip ta' tfal irid ilkollu Alla? Tfal ferriħa. Tfal ferriħa. Tfal ferriħa. Ftakru il-beatitudnijiet. Makarijoj kull darba. Xi tfisser makarijoj? Ferħanin. Għanajdu imberkin li tfisser letteralment ferħan fil-massimu tiegħek. Ferħan. Għaliex? Għax Alla ferraħna bl-Evanġelju. Alla ferraħna bl-Evanġelju. Dik l-istorja li tibda mela darba żmien twililu f'Betlehem tal-Ġudea. Kif tibda l-istorja? L-anġlu mis-sema ikellem ir-raja jgħidilhom tibżawx. Għax ara jiena nġibilkom aħbarijiet ta' ferħ kbir li se jkunu għall-poplu kollu. Għax illum tweddilkom fil-belt ta' David Salvatur li huwa Kristu l-Mulej. L-Evanġelju jibda bil-ferħ, ikompli bil-ferħ, Ġesu jgħidilna l-parabola tal-missier illi wieħed mit-tfal tiegħu l-imqareb tela berbaq l-ġidu, imbagħad mallura. U missieru laqgħu bil-ferħ. Għamillu parti, festin, trattaħ tajjeb. U l-Vanġelu jispiċċa bil-ferħ ukoll. Wara li l-apostli raw il-Ġesu tiela lura fis-smawiet, irritornaw lejn Ġerusalemm, ferħ kbir, ifaħru u jbirku lill-Alla. L-aħħar sentenza tal-Evanġelu skont Luqa minn toxternuni. L-Evanġelu jibda bil-ferħ, kompli bil-ferħ, jispiċċa bil-ferħ. Alla daħħalna f'din l-isfera ta' ferħ. Bħalma qal David fil-preżenza tiegħek hemm il-milja tal-ferħ. Quddiemek hemm għaxqiet għaddejja. Jalla l-Mulej jagħtina din il-qalb u din il-fema biex nifhmu illi d-dinja ma għandix toffrilna. Alla l-imbierek huwa dak li jikkuntentana. Disċiplina oħra li l-Kristjan jaraf jadotta hija illi ikeċċi u jistmer kwalunkwe mħabba midimba għax jippreferi l-imħabba suprema ta' Alla lejh. Ifhmu tajjeb. Minix sempartat l-imħabba infinita u inkredibbli ta' Alla lejja biex ingawdi mħabba li naf li ħadd ittradini. Bħalma Dalila ittradiet lil Sansun. L-imħabbit ta' d-dinja se jfixkluna u jitraduna. M'hemm ebda mħabba insuperabbli bħal ta' Ġesu lejna. Dan huwa t-teżor tagħna. Ġesu infatti s-saltna talla, ġifieri aħna nkunu taħt il-gvern tiegħu, qed deskrivija bħal dak ir-raġel qed jażaq fl-għalqa u fid-daqqa l-ħin isib teżor. U maħabba dak it-teżor tkun lest li tbieħ kull ma għandek biex takkwista dak it-teżor. Ġesu t-teżor tagħna. It-teżor illi ifarraħna. U allura rridu naslu biex aktar ma jmur, aktar nistmaw kollox bħala, skużi, żibel biex nirpu lil Kristu. Il għaliex huwa l-ħajja kollha tagħna. Il-Kristjan qaddis impossibbli ma semmijiex din. Tarfu għax jimxi fil-biża tal-Mulej. Jimxi fil-biża tal-Mulej. Bebda mod ma jrid li joffendih l-Alla.
lanqas fi ħwejjeġ żgħar u forsi insinifikanti f'għajnejn in-nies ma jridx joffendih. Jimxi fil-biża' tiegħu jiskandalizza ruħu għal ħsieb li jista' jagħmel id-dnub għax Alla jaħfirlu. Ġieli raġunajnek, Alla jaħfirli. Mhux kemm nistaqar dnubieti. Turi kemm għadek lura. Għaliex? Għax Pawlu jgħid fir-Rumani 6, il-pass li rajtilkom. Jgħid allura nibqgħu fid-dnub biex tkompli tiżdied Alla tant wera grazzja magħna, vera grazzja tremenda. Sabna fil-qiegħ u xorta refana u naddafna. Allu billi nagħmel għax id-dnub daqshekk x'isma'. Nissoktaw fid-dnub sabiex tiżdied il-grazzja mejgonojtu jgħid. Ma jkun qatt bot minni l-ħsieb. Jitkaxkax minnu l-ħsieb. Aħna li mitna d-dnub. Kif se nkomplu ngħixu fi iżjed? Diġà mitta d-dnub. Alla daħlek fl-istorja tiegħu. Daħlek fl-istorja ta' Betlehem u Ġerusalem u l-Golgota. U issa seraqlek qalbek ġerabija l-esmewiet u ħad kompli tbabas u tinnamra ma' dnub. Ma jkun qatt. Il-grazzja anzi hija il-motiv, hija il-raġuni ewlenija għaliex għandi naqta minn madnub. U naqta darba għal dejjem. Il-metodu għal qdusija li Alla jurina fir-Rumani 6 huwa metodu sempliċi però potenti ħafna. Effettiv. L-ewwel nett kun naf min int. Kun naf min int. Meta kont student, kellna nistudjaw il-Shakespeare. U waħda mill-plays Henry V. Da Henry, meta kien għadu prinċep, kien bix-xellerat imur jisker kull darba fit-tviera ma' sħabu u nisa f'immoralità u kollox. Tifhem. Meta bdiet missieru u laħaq sultan minn floku, ħajtu nbidlet mill-lejl għan-nar. Filli ġuvni bastas mitluq u filli issa għandi traġija tal-Ingilterra qudiemi. Henry V, wieħed mill-aqwa slatan Ingliż laqat saltnu fil-Gran Brittanja. Sar jaf minnu. Sar jekk inti ma tafx min inti ħatibqa' fid-dvieren ta' id-dinja. Ħatibqa' tinnamra ma' id-dinja. L-ewwel ħaġa li Alla jridek tkun taf hija li bħala li Muhammad ta' Ġesu inti Muhammad fih. Dal-aħħar kellna il-barka illi għamidna lill-Beni. Hija stampa grafika x'ġara għalna aħna li ddaħħalna fl-istorja tal-Vanġelu. Mitna dnub. Vers 3. Jew ma tafux li aħna l-koll li konna mamdin fi Kristu Ġesu, konna mamdin f'mewtu. Bniedem mejjed jidneb? Le. Mela konna mitfunin miegħu permezz tal-mamudija fil-mewt, sabiex bħalma Kristu kien irxoxtat mill-imwiet permezz tal-glura tal-missier, hekk ukoll aħna nimxu fit-tiġi tal-ħajja. X'ġaralu Kristu? Miet dnub. Darba l dejjem. X'ġara li jien l-istess ħaġa. L-istess ħaġa. Mejjed għad-dnub biex nimxi fit-tiġdid tal-ħajja, stil ta' ħajja ġdid fjamant. Ġdid fjamant. La qatt ma jeqdiem u qatt ma tixba' minnha. It-tieni ħaġa li Alla jridna nkunu nafu hija t-tama ċerta qudiemna. Tama ċerta, Alla tagħna tama qudiemna illi ma tiddiżappuntax. Illi x'ħammur biex insarfuha attwalment iva. Alla se jiddaħħalna fil-glura tiegħu. Vers 5. Għax jekk sirna uniti ma' Kristu fix-xebħ tal-mewt tiegħu, ċertament hekk ukoll se nkunu uniti miegħu fix-xebħ tar-riżurrezzjoni tiegħu. Pollu qed jgħallem aħna l-insara, aħna li Alla konvertina lejh, rebaħna bl-istorja tiegħu, bħalma sirna nixbħu lil Ġesu fil-mewt tiegħu, hekk ukoll se nkunu ċertament jgħid. Indubjament se nkunu nixbħuh fix-xebħ tar-riżurrezzjoni tiegħu. Bħalma Kristu qam glorjuż hekk ukoll Alla għad għajjimna glorjużi biex nkunu ċittadini
ta' dik il-patrimonju li huwa jagħtina liberament. Smewi ġodda u art ġdida illi fija tammar il-ġustizzja. Bħala il-maħfur tal-Alla, bħala il-bniedem ġustifikat mill-uħ fis-saltna tiegħu, jiena irid ikun perswas illi la darba Alla beda tax-xogħol tajjeb fija se jkomplih u jipperfezzjonah. Xi ħaġa oħra illi tajjeb illi nkunu nafuha u infallu fil-dusija tagħna jekk ninsewha. Il-Kristjan jaf li huwa mislub, mitfun u xruxtat ma' Ġesu Kristu. Vers 6. Billi nafu dan, nafu illi l-bniedem l-qadim tagħna sallab miegħu sabiex jinqeret il-ġisem tad-dnub ħalli ma nittjasrux iż-żjed tad-dnub. Fuq il-Kalvarju dakinhar, min miet apparti dak iż-żewġ malefatturi imsalbin ma' Ġesu. Min miet iż-żjed ma' Ġesu? Aħna. Mitna miegħu. L-unjoni mistika tagħna ma' Kristu, il-fatt li aħna maqdin miegħu u fina u aħna fih. Bħalma qal Pawlu jiena msallab ma' Kristu ma' kollu jinnejx ma' mhux jien. Huwa Kristu li jgħix fiha. Immaġina Kristu imur jisraq u jikdeb u jaqaf l-idolatrija. Possibbli. Il-ħajja li ngħix jien ngħixha bil-fidi b'Alla li ħabni. U tagħlu nnifsu għalija, tinnotaw li hija storja ta' mħabba din. Il-qdusija qed nuri, qed nirrispondi għall-imħabba tagħha. Xejn iżjed. Il-Kristjan ukoll jaf illi id-dnub impossibbli jibqa' jiddomina fuqu, impossibbli l-Kristjan jibqa' vizzjat. Alla jaqlana minn sfond jista' jkun mill-ar, bħalma kien ta' Zakkew, bħalma kien tal-indemonjat ta' Gadara, tiftakruh każ estrem ta' ħażen. Imma il-Bibja taċċertana illi la darba aħna ta' Kristu, id-dnub ma jaħkimx aktar fuqna. Vers 14, għax id-dnub mhux se jiddomina fuqkom. Pawlu ma qalx probabbli jew jista' jkun għaw qed jitkellem stat ta' fatt. Dan huwa fatt tal kull Kristjan. Jekk intom tafu u din nismaħ sekwit jiena. U Kristjan tamma bħalissa jisu nesa kollox u f'qalbi ngħidha mhux Kristjan. Għaliex? Vers 14. Għax id-dnub mhux se jiddomina fuqkom. Għax m'intomx taħt il-liġi, iżda taħt il-grazzja. Il-grazzja timbuttana l-qudiem, tagħtina l-enerġija, tagħtina dik il-vitalità biex nelbu fuq id-dnub. Mhux forsi. U aktar ma navvanzaw fil-qdusija tagħna, aktar naraw kemm dak il-fatt huwa minnu. Allura, la darba nafu da kollu, irridu illi nistmaw issa dawn l-affarijiet, dawn il-fatti bħala realtà. Jiġifieri li jiena mejjed għad-dnub. Jiġifieri, id-dnub ma jistax jaffettwani, ma jistax imissni, ma jistax jiddettali l-affarijiet għaliex jimmejjed għalih. Daqs kemm hu ċerti li Kristu miet fuq is-salib u r-xoxta mat-tiratjum hekk ukoll jien Kristjan, ġifieri membru ta' Kristu, nikkonsidra li nnifsi mejjed għad-dnub. Vers 11. Hekk ukoll intom istmaw lilkom infuskom li intom mejtin għad-dnub. X'differenza tagħmel dik kieku? Meta jiena niftakar, kontinwament niftakar. Fit-tiġrib tiegħi jien mejjed għad-dnub. Imma ħajja l-Alla fi Kristu Ġesu. U allura il-konklużjoni waħda sempliċi ħafna. Ippreżenta lejk innifsek l-Alla. Jekk inti taf dal-affarijiet, jekk inti issa Alla sejjaħlek biex tgħix l-Evanġelju, tajjeb, u qed tisma' lejk innifsek bħala mejjed għad-dnub, ippreżenta lejk innifsek l-Alla. Ippreżenta lejk innifsek l-Alla vers 13. Ġifieri ippreżentaw il-membri tagħkom għad-dnub bħala skużawni, lanqas tippreżentaw il-membri tagħkom għad-dnub bħala strumenti tal-inġustizzja.
Iżda ppreżentaw li konfuskom lill-Alla bħala ħajjin mill-imwiet. Ħajjin mill-imwiet. Meta Pawlu qal li jekk xi ħadd fi Kristu hu ħolqien ġdid, il-qadim mar, issa kollox sar ġdid. Noffru, nippreżentaw lil nfusna ħajjin mill-imwiet. X'nippreżentaw lill-Alla? Ġismi, ruħi, moħħi, kuxjenza tiegħi, il-fakultajiet kollha tiegħi. Għax huma tiegħu. Huma tiegħu. Nippreżentaw lil nfusna lill-Alla. Jiġifieri, il-ħajja tagħna tkun iffissata lejn Alla. Mhux bin-nur, nilagħbu mat-temp, iffissata lejn Alla u orjentata lejh, żelużi ġifieri biex inkunu nies li nonoraw l-isem ta' Kristu. U li bih aħna ninsabu mżejnin. Darba Ġesu meta ppreżentaw nifsu bħala t-tama tagħna, il-ħobs ħajl neżel mis-sema biex kull min jiekol minnu jgħix għal dejjem. Fl-aħħar ħafna nies skandalizzaw ruhom u taħu daru telu. U Ġesu dar fuq ix-xipi tiegħu. U għallhom intom ma tridux tidru kollux veru. U Pietru għalhom leh, ħadd min immorru. Int għandek il-kliem tal-ħadadija. U aħna nemmnu żguri illi inti il-qaddis tal-Alla. Inti il-qaddis tal-Alla. Jekk għandna tama għalina, u għajt. Darba xokjajt ruħi illi kien wieħed għalli jiena Kristjan, għalli ma jekk insib reliġjon oħra illi hija isbaħ jew aħjar naqleb. ġennaw fid-dinja ta' marra ma taħsbux. Ejja. Mole għand min immorru. Int il-qaddis tal-Alla. Int il-qaddis tal-Alla. Pietru kien beda jifhem l-istorja. Qed ju pjaċir li jinsab parteċipanti f'dik l-istorja. Palma qal Ġesu mbagħad qabel ma miet kien laqqa lil dawn l-irġiel apostli tiegħu. Allura ibqgħu fija u jiena fikom. Dak huwa s-sigriet. Ibqgħu fija u jiena fikom. Mi jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott. Ħafna frott. Li jkun ta' glorja ta' sepp Alla. Fuq il-bejt għandi xitta tal-kunkwat jiena. U kull darba tagħmel il-frott tibda tkabru. Għadefem. U tibda tieħu pjaċir. Tgħid nsaqqija u qed nħossieba qed tagħmel il-frott. U l-istess ħaġa il-missier il-bidwi illi lilna frijej fid-dilja tiegħu josborna jżommna ndaf dik l-affarijiet li qegħdin itaqluna u jfixkluna jaqaċċatomna mill-ħajja tagħna. Qaċċatomna. Forsi nweġġaw, ma jqaċċatom għax iħobbna biex nagħmlu aktar frott. Tifhmu għadi forsi xut minnkom tomx familjari mal-bidja, id-dilja jekk tħallija tikber weħidha, issir salvaġġa. Ma tagħtikx frott. Għandu bżonn xi ħadd illi jindokra, jiżbora il-frieżhom notfa biex tagħmel il-frott. U hekk il-mulej jitratta magħna. Tirreżistiex. La darba daħlek fl-istorja. Għajdu grazzi. Għaliex di mhix il-ħidma tiegħek. Min jiftaħar bil-mulej illi beda dan ix-xogħol tajjeb fina. Thomas Goodwin, il-pastor Ingliż minn tas-seklu 17, jgħid hekk ara. Imissna nżommu dal-isem ta' qaddisin għalina nfusna. L-ewwel ħaġa, meta nirreferu għal xulxin, kif nirreferu għal xulxin? Hija, oħti, forsi b'affarijiet oħra, imma kemm il-darba nirreferu għalina nfusna bħal qaddisin. Imissna nżommu dal-isem ta' qaddisin għalina nfusna. Sabiex ir-realtà tal-fidi vera ma titbaxxiex billi nevitaw dat-titlu sabiħ. Sakemm Henry kien għadu mhux sultan, ħaseb illi jista' jmur fid-dvieren u jista' jitħammeġ kemm iridu. Imma la darba laħaq sultan. Trasformazzjoni kompleta. U allura il-fidi vera titbaxxa
jekk aħna ninsew li Alla jodna u jqisna bħala l-qaddisin tiegħu. Misna nżommu dal-isem ta' qaddisina li nafusna sabiex ir-realtà tal-fidi vera ma titbaxxiex billi nevitaw dat-titlu sabiħ. Għax f'dawn iż-żminijiet wisq nibsa li dal-isem jinstema' skadut. Għax il-qdusija nfisha mhix moda. Meta fis-seklu 17, aħseb wara llum. Kif kien jitwerreġ naħseb jiena kieku Thomas Goodwin. Vera ewla. L-isfida qiegħda hemmhekk. Imma l-grazzja t'Alla hija akbar u aqwa u isħaħ minn kull sfida li għandna. Lesthom kontra l-kurrent dik il-kwistjoni kollha. Lesthom għax Alla jagħtik l-għajnuna u s-sosten u l-grazzja tiegħu. Il-grazzja biex tesprimija fit-tiġdid tal-ħajja. Jalla nirraġunaw kull wieħed waħda minna illi l-qdusija hija għalija llum. Għalija. Għax Alla kien u jibqa' l-istess. Kunu qaddisin għax jien qaddis. Amen.